ULF Furniture Designing Lifestyles. Hammaru mill-ewwel għall-logħba oħra tal-footballers naturalment tajbin fil-juggling tal-futbol mhux hekk. Le intom qed intirbu, allura intom tibdew tibdew. Mela għandi bżonn xi ħadd minnkom jiġi Daniel. Daniel, il-mod ta' kif taħdem din il-logħba prattikament aħna ħanibdew minn minuta. Il-minuta dejjem ħadd titla, ġifieri għandek sa minuta. U kemm jirna xilek tiġġaglja mingħajr ma l-balun jaqa' mal-art tieħodhom punti kif il-balun imiss mal-art inwaqfu l-ħin. U dawk huma il-punti li tieħu. Lest? Lest? Mela, il-ħin tiegħek jitlaq minn issa, tlaqna. Għaxar sekondi. Oċrin sekonda, għallura diġu għandek oċrin punt. Tletin sekonda. Bajn sekonda, għaddew, għallura diġu għandek il-bajn punt. 50 sekonda anki li tifli Daniel. Jafiju l-punti kollha ta' din il-logħba meta fadal. 58, 59, 60 u jieħu l-punti kollha Daniel! Proset, proset, 60 punti għalik Daniel. Tagħmilha totalment toħroġ rejxil hawnhekk. Li għandha support bi rejxil hawnhekk mingħand in-nisa. Għandek minuta l-iktar, il-ħin tiegħek jitlaq minn issa, tlaqna. Għaxar sekondi. Oċrin sekonda, għallura għandek oċrin pun. Tletin sekonda, għallura għandek tletin pun. Tijak. Tajje, pofna rejxil, jirna xila t-tufla. Għandek 45 sekonda rejxin, 45 sekonda. 50 sekonda rejxin. U tagħmilha kollha rejxin ukoll! Proset rejxin! Proset rejxin! 60 sekonda allura! 60 punta rejxin ukoll! Iż-żewġ! Iż-żewġ timijiet jieħdu il-punti massimi, it-tim tan-nisa jitla l-132 punt, fil-waqt li t-tim tal-irġiel jitla l-177 punt. Proset, proset!